Tard il-ġimgħa wara nofsinhar f'pajjiżna ddaħlu 82 immigranti ieħor li minn informazzjoni li għandu dan l-istazzjon jinkludu 72 raġel, 8 nisa li waħda minnhom hija tqila u 2 titfal. Il-wasla tal-immigranti f'Xatt it-Tiben seħħet għall-ħabta tas-6 ta' wara nofsinhar b'dawk salvati jiddaħħlu abbord il-P-52. Net News jinsab infurmat li l-immigranti li ġew salvati madwar 30 mil il barra minn Lampedusa ġejjin minn diversi pajjiżi Afrikani fosthom minn Niġerja, il-Kamerun, is-Sudan, iċ-Ċad u l-Kosta tal-Lavorju. Minkejja dan l-forzi armati u lanqas il-pulizija ma taw aktar dettalji dwar din il-wasla bil-forzi armati li fl-aħħar xhur qatt ma kienu qed jikkonfermaw jew joħorġu informazzjoni uffiċjali dwar dawn il-wasliet. Din hija l-5 wasla ta' immigranti matul dan ix-xahar wara 4 wasliet f'temp ta' 48 siegħa fil-bidu ta' Ottubru. Fil-lejl ta' bejn l-aħħar ta' Settembru u l-ewwel ta' Ottubru kienu waslu 2 gruppi separati waqt li l-għada fil-għodu ddaħħal grupp b'67 immigrant segwiti minn grupp ieħor kmieni l-4 fil-għodu. Bil-wasla tal-immigranti tas-Sibt issa pajjiżna qabessew l-2100 immigranti li waslu f'Malta sa mill-bidu ta' din is-sena. Dawn iċ-ċifri dejjem akbar jaslu fl-isfond tal-ftaħir tal-Gvern wara li f'Settembru f'pajjiżna kien intlaħaq ftehim dwar ir-rilokazzjoni tal-immigranti bejn Malta, Franza, il-Ġermanja, l-Italja u l-Finlandja. Madankollu l-frott ta' dan il-pjan sissa għadu mhux jidher bil-wasliet tal-immigranti li ma jaqtaw xejn u fl-istess waqt li diversi ġurnali fl-Italja iddiskrivewh bħala daħqa fil-wiċċ.